Jini simni Randolph Camilleri, l-owner tal-veluta. Partner miha għandi l-ħija Paul. U bdejna bil-rokna. Rokna kien popolari ħafna dak iż-żmien u naħseb baqgħet għall-aħħar. Il-veduta as such hija sinonima anke mal-familji. Għandna ħafna familji Maltin li jiġu hawnhekk bit-tfal u fl-istess ħin il-klijentela tagħna hija 80% Maltin. Inservu ikel Mediterranju u fost l-ikel Mediterranju għandna ċertu dishes li huma speċjali, li huma signature dishes għandna jgħidulhom. Għandna pereżempju lasagna, il-kannelloni, għandna il-chicken duxelle. Il-chicken duxelle hija the main signature dish tagħna. Issa daw peressi għandna impjegati aħna hawnhekk li ilhom 30 sena magħna dejjem jagħmilha l-istess bniedem hawnhekk. Għanna unnek u koll nofru servizz għal-private functions. Għanna ġiġ venues fiħa unnek dal-post. Għanna third floor li jesa mitruħ u plas li għandek teris ġiġek kunġunata sabiħa t-istatu zaħal iktar minn mitruħ. U għanna l-level tal-minus one għanna jidulu pero xort għandu veduta mill-lisbaħ u koll l-istess. Jesa xie 120 ruħ u dak nużaw għal-standing functions ġiġiri.